Dikjarazzjonijiet kontrastanti bejn il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar u l-Prim Ministru Lorenz Gonzi dwar l-Isptar St. Philips. Fil-Parlament il-Ministru tas-Saħħa qal li l-Gvern ma jistax jivverifika f'liema stat jinsab l-apparat mediku qabel ikun iffirmat il-kuntratt innifsu. Lanqas ma kien kapaċi jgħid kemm huwa stmat li ser jitilgħu l-ispejjeż biex jitħaddem is-St. Philips meta dan jgħaddi f'idejn il-Gvern. Joe Cassar qal ukoll li biex l-Isptar St. Philips jiġi konvertit fi sptar ta' riabilitazzjoni iridu jsiru fih xi alterazzjonijiet deskritti bħala minuri. Minkejja dan iżda fuq ix-xandir nazzjonali il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li l-għażla tal-Gvern tagħmel sens li skont huwa il-Gvern jista' jibda juża dan l-isptar millu mal-għada. Aħna minnieh għax jagħmel sens. Nerġa' nirrepeti, sptar illum vojt, però bl-attrezzamenti kollha jista' jintuża millum għall-għada. Għalfejn għandna nitilfu għadi l-opportunità. Skont il-Prim Ministru l-Gvern jaqbillu bis-St. Philips u kien ikun irresponsabbli li kieku ma żaminax din l-għażla. Eżaminajna, rajna l-prezzijiet, rajna l-kondizzjonijiet u għadna dija qbilna. Konna nkunu irresponsabbli. Kieku ma eżaminajniex, jekk jaqblinniex iżjed li nixtru dal-isptar la darba qiegħed fuq is-suq. Qiegħed 4 passi bot minn Mater Dei. 4 passi bot mibni diġà. Jekk niffirmaw għada fi żmien 4 ġimgħat nista' ndaħħal il-pazjenti hemm. Kiex konna nkunu responsabbli li kieku aħna din l-opportunità wara bnew ma tajniex kasa? Mistoqsi jekk il-Gvern kienx kostret jidħol għal ftehim dwar is-St. Philips il-Prim Ministru wieġeb. Ma taħsibx li dan kien bad planning, jiġifieri li sa ta' kellna sptar li ma jkunx hemm nies fil-kulutur. Le, assolutament. Le, assolutament. Għaliex assolutament? Assolutament li le.